L-għodwa tajba u merba għal di ċelebrazzjoni dan is-santwarju. Fl-isem tal-Missier, tal-Iber u tal-Ispiritu Santu. Il-grazza ta' Sidna Ġesu Kristu li ġie fostna li mħabba tal-Alla l-Missier u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Biex tiċċelebraw kif jixraq din il-liturġija li hija laqa mal-mulej jiġi fostna għax ikellemna u li għandna kelma sabiħa ħafna illi minn ġemb tagħmilna kuraġġ u minn ġemb tista' taqta'na ftit qalbna għaliex ipoġġina nażlu jekk aħna wlied id-dawl irridu nkunu verament wlied id-dawl. Għal-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra biex tiċċelebraw kif jixraq u denjament din il-liturġija b'qazza. Mulej, int id-dawl tad-dinja, mulej ħnina. Kristu, int il-kelma ta' Alla li saret bniedem, Kristu ħnina. Mulej, int l-imħabba u l-paċi tagħna, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-Qudisa, glorja lill-Alla fil-oli ta' smawiet u paċi il-medmin ta' rida tajba. Infaħru, naduraw, l-durek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibn Waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarħta. Inti tneħħi d-nubiet ta' dinja ħanna lin. Min tal-Missier. Inti li jgħet min tal-Missier. Int waħdek mulej. Il-Qudisa din nofruha għall-irwieħ ta' Clement u Kolina Bajada, Loretu u Carmena Rapa. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, int li ma tidirx battinna id-dawl tiegħek u keċċejt id-dlamijiet tad-dinja. Ixħed fuqna ħarsa ta' sliem biex nagħtu tifħir xieraq lit-twelid tal-għaġeb ta' ibnek il-waħdini. Ġesu Kristu li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, b'dan nafu li narfu l-Ġesu, jekk inżommu il-kmandamenti tiegħu. Min jgħid jiena naf u ma jżommx il-kmandamenti tiegħu hu giddieb u l-verità mhijiex fih. Iżda kull min iżomm il-kelma tiegħu fihem tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. B'dan narfu li aħna fih. Min jgħid li qiegħed jagħmar fih, jeħtieġ li hu jgħix kifex hu stess. Eżis, minix nikdbilkom xi kmandament ġdid, imma kmandament qadim li kelkom sa mill-bidu. Il-kmandament il-qadim il-kelma li intom smajtu. Madankollu, kmandament ġdid qiegħed nikdbilkom għax seħħ tassew fi Kristu u fikom. Għax id-dlam għadda u d-dawl tassew ġa qiegħed jiddi. Min jgħid li qiegħed fid-dawl u jobgħod il-ħoħ għadu fid-dlam sa issa. Min iħobb il-ħoħ jammar fid-dawl u fih ma hemm ebda tfixkil.
Iżda min jobot il-ħoħ jinsab fid-dlam, jimxi fid-dlam u ma jafx fejn hu sejjer, għax id-dlam emilu għajneħ. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Ħajjifirħu ismewiet u titenna l-art. Ħajjifirħu ismewiet u titenna l-art. Għannu lill-mulej għanja ġdida. Għannu lill-mulej fl-art kollha. Għannu lill-mulej birku ismu. Ħajjifirħu ismewiet u titenna l-art. Ħabbru minn jum għall-ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-seb tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Ħajjifirħu ismewiet u titenna l-art. Jahwe u li jagħmel ismewiet, ġmielu sebħ huma qudiemu, qawwa u żbuħija fis-santwarju tiegħu. Ħajjifirħu ismewiet u titenna l-art. Inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek, Iżrael. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak wara li għal-ilhom iż-żmien għal-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Muse, ħadu lil Ġesu Ġerusalem biex jippreżentaw lill-mulej, kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej. Kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi konsagrat lill-mulej u biex joffru b'sakrifiċċju pargamem jew żewġ bċiċen kif jingħad ukoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalem kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u twajjeb, li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kienx ser jara l-mewt qabel ma jara il-Messija tal-mulej, marmela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u xħin il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlu dak li kienet tgħid il-liġi huwa laqgħu fuq dirgħajh, birek lill-Alla u qal: Issa u Sidi tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fl-Isliem skont kelmtek, għaliex għajnejja jaraw is-salvazzjoni tiegħek u li jien tħejjejt tal-popli kollha, dawl biex idawwal il-ġnus u l-glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lill-ommu Marija: Ara, dan ser iġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael, ser ikun sinjal li jmeruh u inti koll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fi qlub ta' ħafna. Il-kelma tal-mulej. Dan ir-rakkont kemm il-darba smajnieh. Imma llum għax hija kelma tal-Alla tatina dawl ġdid. Fis-sam responsirjali tlabna ħajjifirħu smawiet u titenna l-art. Xi tfisser titenna l-art? Mhix dak il-kant tal-anġli, glorja lill-Alla u paċi fl-art? U kif naraw jew ngħixu din il-paċi fl-art? Meta jkollna verament li Kristu bil-preżenza tiegħu l-iktar bil-kelma u l-kmandamenti tiegħu
ikun verament dawl veru għalina. Għax id-dawl jurina l-verità. U l-verità jidinna San Pawl tamlinna ħelsin, liberi. Għalix liberi? Għalix aħna bħala bnadmin moħluqin minn l-imħabba talla biex nħobbu. U fl-ewwel qari sabiħa tantik li jissina San Ġwan xi tfisser li nħobbu lil xulxin. Għalinna ċaru tont illi jekk ngħidu li aħna tal-mulej, li aħna nemmnu fiha, jew aħna fid-dawl u mbagħad ma nħobbux verament l-oħrajn, inkunu giddibin. U kif tista' tħobb? Riflessjoni qasira. Ir-relazzjoni tagħna mal-oħrajn, il-feelings li jista' jkollna hemm tlieta. Hemm waħda li hija li tkun ikelli dik il-persuna tkun għalik simpatika. Allura kważi tħobba mod naturali, mod spontanju. U mbagħad hemm it-tieni atteġġament illi aktar jista' jkun hemm dik l-indifferenza lejn l-oħrajn. Jiġifieri ma jimpurtakx mill-oħrajn. U mbagħad hemm it-tielet feeling fejn hemm dik l-antipatija, kważi dik ix-xewqa ta' mibejda jew twarbu. Issa d-dawl ta' Alla, il-kelma ta' Alla, il-messaġġ tal-liturġija tal-lum hija xi ħaġa akbar minn dawn it-tliet aspetti tar-rapport relazzjoni tagħna mal-oħrajn. Xi tfisser? Tfisser li tħobb il-proxmu, tħobb lil-ħuk, għax qal ma tistax jgħid tħobb lill-Alla u mbagħad tobgħod il-ħuk. Issa tobgħod il-ħuk ġifieri meta twarbu. Issa Alla din ma jridiex, għalhekk titenna l-art fejn ikien hemm verament il-paċi bejn il-bnedmin. Impossibbli kien hawn paċi fid-dinja kollha, għax mhux kulħadd jaraf id-dawl ta' Alla, imma aħna l-insara, aħna speċjalment li niċċelebraw l-quddiesa kuljum, ibda minni, irridu noqogħdu attenti biex ma nkinux tra virgoletta giddibin, fil-Knisja ngħidu li nemmnu f'Alla u mbagħad kien noħorġu minn dak il-bieb qisu l-proxmu ma jeżistix. Ġesu qalilna nagħtikom kmandament ġdid, ħobbu lil xulxin kif jien ħabbejtkom. U hawnhekk il-qofol tal-vera mħabba dik li tingħata għotja lill-oħrajn. U minnu. Il-proxmu jew il-ħija ma nażlux jien. Jagħturilna Alla bħala rigal tal-imħabba tiegħu. Il-ħutna l-ġenituri tagħna li huma l-ewwel proxmu ma tennihomx aħna. Alla tagħna l-ġenituri, tagħna l-ħutna, u mbagħad l-oħrajn in-nies kollha. U dak tawilna bħala don biex inħobbuh. Għaliex aħna ma ħafnex ngħixu biss dawk is-sentimenti umani li għandna ġo fina, imma rrid jkunu imdawlin mill-dawl ta' Alla, mill-imħabba ta' Alla, mill-kmandamenti ta' Alla. Issa kif nistgħu nkunu verament aħwa bejnietna? Meta naċċettaw illi ħija il-proxmu huwa don ta' Alla, u lekk huwa don ma nistax ma nħobbux. Aħna meta nirċievu xi don, xi rigalek sabiħ, dawn iż-żminijiet tal-miliet, kemm nieħdu pjaċir. U jekk ikun rigal sabiħ u kbir, iktar nozzuh. Għaliex allura id-don li jagħtina Alla il-proxmu ma nippruvawx nagħmlu l-almu tagħna u nħobbuh, naqduh, inservuh u naħfrulu u nitolbu għalih. Din ir-relazzjoni ġdida li għandna jkollna ma' Alla għax dan ġej jgħidilna. U biex ngħixu fid-dawl ta' Alla mhux faċli. Smajna fil-Vanġelu Marija x'ippreżentat il-bida Ġesu fit-Tempju, x'qalilha dan xmun.
illi sejf jinfidlek qalbek. Jiġifieri l-ħajja tiegħek biex tħobb sa tkun diffiċli. U tant kienet diffiċli, però Marja dejjem qalet hawn jien illi waslet taħt is-salib ta' Bila biex tkun preżenti f'lotja kbira, ġenerusa, gratuita li Kristu ta' bil-mewt tiegħu fuq is-salib. Allura jekk aħna ngħidu li aħna nsara, irridu nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex ngħixu din l-imħabba ġdida li jagħtina Ġesu. Għalhekk nippruvaw nkunu verament sinċeri ma' nfusna, sinċeri veritieri mal-vokazzjoni li għandna bħala nsara. Ħobbu lil xulxin jgħidilna l-mulej kif jien ħabbejtkom. Ħuti eżies, jum ġdid feċċa lina. Ejjew il-koll nadoraw lill-mulej għax illum daw ġdid mela id-dinja kollha. Bil-ferħ ta' qalbna nofru dawn it-talbiet biex aħna nirnexxina nħobbu lill-proxmu kif jixtieq il-mulej. Biex l-insara jgħixu b'impenn il-kmandament tal-imħabba u jikbru fil-fidi tagħhom fi Kristu, is-Salvatur tal-bnedmin kollha nitolbu. Biex il-bnedmin li jgħixu fid-dlamijiet tal-egoizmu, tal-mibeda, tal-rivendikazzjoni, jintrebħu mid-dawl tal-miġġa tal-mulej Ġesu, prinċep tal-paċi nitolbu. Biex tbirek lill-ommijiet kollha bl-interċessjoni tal-Om Verġna Marija, tqaddisom fil-vokazzjonijiet tagħhom nitolbu. Biex aħna li qegħdin hawnhekk f'dan is-santwarju u dawk li qegħdin isegwuna moqogħdin magħna bil-mezzi tal-komunikazzjoni niġġieldu kontra idnu u nżommuha moqogħdin fina nfusna u ma nħalluhiex li ninbedu mill-imħabba tal-aħwa nitolbu. Għal-morda u għal dak kollha li jitolbuna hawnhekk fis-santwarju biex nitolbu l-Madonna ta' Pinju għal bżonnet tagħhom. Nitolbu l-mulej li jagħti paċi fil-qalb lil dawk kollha li jersqu lejn Ommu Marija, speċjalment dan is-santwarju. Nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, la luce del Cristo fattosi uomo è una nuova luce per noi, perché possiamo veramente amare il prossimo come Cristo ci ha raccomandato, di amarci come Lui ci ha amato, donandosi tutta la sua vita per noi. Preghiamo, nitolbu. Ir-res ukoll it-tal personali tagħna. Mister Qaddis, ibnek Ġesu ġie iżurna fil-ħnina kbira tiegħek. Enna ħanejxu l-kmandament tal-imħabba u nimxu fid-dawl ta' żjara tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minn Israelina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit, nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tubita jtajdna dal-imbit li din nofrulek, frott ta' dilja u xogħol il-bniedem li minn Israelina ix-xorb tar-ruħ. Naddafni mulej minn żuniti u d-dub tiegħi aħsini.
Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li inti tatina, int tatina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Inmulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżukħal lill-mulej Alla tagħna, sewwa u xieraq tas-sew mis-sera dis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Bih illum idda qudiemna l-emejjel tal-għaġeb tal-fidwa tagħna. Għax meta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġeħ għal dejjem. U bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna saħibna miegħu fl-istess ħajja ta' tmiem bla tmiem. Għalhekk nissibu maqtajja tal-anġlu l-qaddisin u l-bnedmin ta' rida tajba u ferbin infaħruk u intennulek għaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smawet u l-art u mlija bil-glorja tiegħek, u sanna fil-oli ta' smawet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna. Għaddis ta' sewin mulej inti lajn ta' kull dosija. Għaddes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u għal ħudu u kulu il-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u għal ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-martijek mulej. Għalek aħna u namlu da tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħaj, għax oġbuk tilana għawn qudimek biex naħduk. U mitċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisem wieħed li jinna nieħdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi Knisja tiegħek imxejda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Lijun 14, l-isqof ta' Anton, il-Ministru u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar f'ħutna, Klement u Kolina Bajjada, Loretu u Carmina Rapa, li joġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar ukoll f'dawk ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatlina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzom Mala Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu ta' dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fidi flimkien inkomplu nitolbu kif jallimna Ġesu. Missierna li jinti f'ismawet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jdoflak
خبزنا ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-dubitna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħannex fi t-ġrib, iżda ħlisna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fi tiba tijek il-paċi fi zminna, biex ikunu ħilsa dejjem mid-dub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn dubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqna li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla li tneħħiġni bit-tadinja. Ħarruf talla li tneħħiġni. Danu Ġesu id-dawl tagħna. Danu l-ħaruf talla li jneħħi d-nubet ta' dinja. Ħejnin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem.
U liben Talla sar bniedem. Gloria l-missier liben u l-Ispirtu Santu. Nitolbu. Għatina nitolbuk mulej li ħajjitna tiddawwal dejjem iżjed bis-saħħa tal-misteri qaddis tal-iċċelebrajna u tqawwina fil-kmandament tal-imħabba bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar ngħidu dak it-tlieta Marjet il-Madonna li talbitha qista din it-talba hawnhekk u għalhekk anki aħna ninaqdu bl-intenzjonijiet tagħna u ta' dak kollha benefatturi u ħbieb tal-santwarju biex flimkien nsemmu leħinna lill-Omna Marija li ċerti li tismana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immirkejn fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immirkejn fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek immirkejn fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek dejjem żomm fuqhom. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd.